temmen fl-akbar sigrit, tobti u tingħata l-Alla bil-fern, kebset il-fjamma li qatt ma ntfiet, għal-għada u għada fi Kristu. Jien Sister Teresa Agostinjana insellimlek u nilqek għal programm ieħor ta' qari spiritwali mill-ktieb Oħroġ minn artek li kellimna fuq il-ħajja tal-Madre Fundatriċi tagħna, is-Sorjiet Agostinjani Servi ta' Ġesu u Marija li hi il-venerabbli Suor Marija Teresa Spinelli. Insejħu eżis semmija fostna li Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Waħda mit-talbiet favoriti tal-Fundatriċi. Irrid lill-Alla. Irrid noġbu bil-purità. Irrid dak li jritu. Irrid ngħix u mmut għalih. Komplu fejn ħallejna l-aħħar darba is-semmija sa nibdew kapitlu 18 li jġib l-isem Ibqa' żomm sħiħ. Il-patrijiet tad-dem prezzjuż xtaqu li f'Terracina tinfetaħ ukoll skola għall-bniet. Il-fundatur tagħhom Dun Gasparo ra li għal dan il-għan il-persuna adatta se tkun ċerta kontessa Katarina Bentivoglio, armela din minn Bologna, biex taqsam ftit il-vjaġġ talab lil Teresa Spinelli biex meta l-kontessa tasal Ruma u tmur Frosinone tieqaf ftit ta' żmien hemm għandha qabel tmur Terracina sakemm ikun tħejja l-post sew. Marija Teresa Spinelli tmur istess Ruma għall-kontessa flimkien mal-kappillan Dun Angelo Marchetti u oħtu. Kif waslet Ruma, huwa ċensu laqħa bidejh it-tnejn għax ma rridux ninsew li ma tantx feraħ meta ħarġet minn daru. Il-marata huwa wkoll qiegħda ħafna u talbita maħfra ta' kemm ħaqrita. Minn dakinhar quddiem ċensu sar l-ewwel benefattur tal-opra ta' Marija Teresa ġo Frosinone. L-għada Teresa marret tilqa lill-kontessa Katerina, akkumpanjata minn armla oħra Chiara Benigni. Bis-saħħa tal-kontessa bint Marija Teresa Spinelli, Domenica kien jisimha, li kienet border fil-Konservatorju ta' Santa Catarina dei Funari, tawar permess li toħroġ u tmur ma' omma l-ftit xhur sabiex din tarbila sew għax kienet qed tħoss qalet issejħa għal Soru Benedittina. Meta waslu Frosinone, in-nies ħarġu jilqgħu il-kontessa biħġaru. Dak iż-żmien bniedem nobbli kellu stima kbira bil-poplu u lil din il-kontessa ekstbawa ta' kontessa li kienet inħolqot relazzjoni sabiħa bejn Teresa u l-kontessa Bentivoglio. Bis-saħħa tagħha, Teresa rnexxiela tikseb il-permess li żomm is-sagrament fit-tabernaklu fil-kappella. Tata ktieb fuq il-ħajja ta' Santa Katarina ta' Siena u anki xi relikwi fosthom ta' Santa Teresa t'Avila. Meta dil-kontessa daħlet fid-dar ta' Teresa Spinelli, baqgħet mistaġba bl-ordni tad-dar, bil-kwiet li kien isalta li kważi l-ambjent kien ambjent ta' monasteru. Hekk kitbet lid-direttur spiritwali tagħha qaltlu il-post ċkejken immens, imma kollox f'postu u l-kappella mill-isbaħ, il-post xummiema bl-indafa u l-persuni mimlija edukazzjoni u ġentilezza. Darb'oħra, il-kontessa reġgħet kitbitlu qaltlu jien min jum għall-ieħor inħosti kuntenta li ninsab hawnhekk. Naċċertak li l-għalliema imara mimlija virtu, talenti, dusija, imma jekk ma jkunx xi miraklu, ma naħsibx li għandha ħajja twila għax limitata wisq saħħitha tajta l-Teresa di. Ma tantx tħabber rasha li anfisa li jimpurta hu
li tħeġġeġ lill-oħrajn kif jarfu u jħobbu lill-Alla kif tħobbu hi. Kontessa kienet tammira il-metodu li Teresa kienet qed tuża mat-tfal. Insomma, qalet nara li kollox u mmexxi b'ordni u b'mod eċċellenti. Din il-korrispondenza ta' Katarina, il-kontessa, kienet issir spiss mid-direttur spiritwali tagħha, Mons Gianfrancesco. U aħna f'din il-korrispondenza eżis semmija skoprejna mhux biss kif kienet sejra l-iskola ta' Teresa Spinelli u l-ħajja tal-ewwel għalliema, imma anki sirna nafu li Teresa tant kienet dajfa f'saħħitha li kellha tirċivi darbtejn il-griżma tal-morda kemm damet hemm il-kontessa. Għal-bidu ta' Ġunju din il-kontessa kellha ħin bla waqt tmur lejn Ruma u l-pjan li tmur Terracina safa fix-xejn. Ġara li d-direttur spiritwali tagħha laħaq is-Suqof ta' Angona u l-kontessa li kienet qed tikber fl-età issa ma kienx lesta li taqdef ar-rasa weħeda fil-proġett ta' Terracina, ġifieri biex tiftaħ skola. Fl-istess ħin il-Konsill Lokali kien ta' permess biss għal 6 xhur biex tibqa' tgħix fid-dar ta' Teresa. Il-kontessa għamlitilha bosta ġiet lil Teresa qabel telqet ta' żewġ qalbi għas-saċerdoti li jiġu jqazzu fil-kappella u rsistitilha biex l-iskola tiġi rikonoxxuta bis-Segretarija tal-Istat. Din il-ħabta li kien hemm il-kontessa fid-dar tagħha, Marija Teresa kienet itturmentata bla qiegħda mill-avukat Spada li kien jgħix fl-ewwel surar taħt l-iskola. Kien iġela dbati ħafna, imma dan ma kien xejn ħdejn id-dbatija li kienet qed iġġarrab x'ħin tara tfal tal-iskola jieħdu dawk l-eżempji ħżiena. Fil-miliet kif rajna prova jwerwirhom bit-tiżbit u blajjat u ftit ġranet qabel ma telqet lura Ruma il-kontessa fl-23 ta' Mejju iben l-avukat Spada spara tir lejn il-post fejn kienu jagħmlu dawn l-allima. Kollox ma kollox. Il-kontessa titlaq minn hemm u l-avukat Spada u l-familja tiegħu jisħnu aktar għal Teresa. Il-ġenituri baxx bdew jieħdu it-tfal lura d-dar. Anke dawk li kienu jorqdu hemm bdew ħerġin ftit. Marija Teresa kienet temmen li kull opra talla trid tiltaqa' ma' xkiel. Imma l-ikbar tbatija kienet meta l-konfessur tagħha stess beda jdur kontrija u jtija tort għal dak id-deżastru. Dan ġara għax l-ommijiet daru miegħu u bdew isaħnuh kontra Teresa u jgħidulu Teresa kellha bżonn terħi ftit irridni għax jibsa wisq, jew Teresa trid tkun inqas ibsa fid-dixxiplina. Ara l-kontessa kemm kienet tiġbed. Jisma' minn hawn, jisma' minn hemm dan is-saċerdot il-kappellan Marchetti li kien qed jara l-iskola ġejja fix-xejn, darba waħda f'saħna infexjajat ma' Teresa u jiksira quddiem sħaba Alla. Mara kollox spiċċa. Min issa se jmexxi d-dar il-qudiem? Min se jemmen aktar xi tajt? Int miġnuna u miġnun min jemnek. Wara ħasla bħal din, dar lejn il-ftit minn sħaba li kien fadal u issihom li ma jmorrux jagħmlu bħala. Nistgħu nobsru eżis semmija x'kien baqa' f'Teresa. Fid-dar waqa' tieħ ta' qalb kbir. Għal Teresa din kienet batija li ma titfissirx għax beżet li fit-tmaqdir tal-konfessur tagħha kienet qed tara li tibsa ta' Alla. Imma jiġi pruħa bħal maħbub tagħha divin meta kien hemm nikket fil-ġnien taż-żebbuġ. Teresa riedet biss twettaq ir-rieda t'Alla.
Għalkemm ma jruha bis-sistema li kienet qed tħaddem, Teresa kienet żgura li ir-regolamenti kienu tajbin u kienu qed iħallu l-frott. Mhux biss, imma l-awtorità ċivili tal-pajjiż laqethom u wollithom. Għaliex mela kellha tbiddel? Teresa baqgħet soda li ma rriditx teqret ir-regolamenti li fil-bidu tant kienu osservati b'fedeltà u reqqa. Min iżomm sal-aħħar jirbaħ. Teresa żammet ibes bil-fidi qawwija li kienet qed tgħix. Kienet din il-fidi li għenita taqleb il-muntanji ta' kull xkiel u oppożizzjoni. Bil-mod, il-konfessur beda jara bajnejh li l-ispirtu ta' Teresa kien ġenwin u ġej minn Alla. U wara li talaba maħfra ħada għand l-isqof Mons Franġisk Ċipriani. Dan kien dak il-qassis li ltaqet miegħu f'dak iż-żmien li l-Knisja kienet qed tifli l-każ ta' żwieġ tagħha. Dan l-isqof iddefendija ħafna u ddefenda anke l-apostolat ta' Teresa. Mons Ċipriani li kien jaf tajjeb bil-ġid li kienet qed twettaq għamlilha l-qalb u qalilha biex tibqa' żomm ibes u ma ċċedi għall-ebda raġuni. Kapitlu 17. Jimbet l-ewwel orfanatrofju. San Pawl jgħidilna li għal min iħobb l-Alla kollox jista' jservi ta' ġid. Hekk ġara fid-dar ta' Teresa Spinelli. Meta l-iskola tagħha fejn kellha l-border spiċċat, ġiet okkażjoni weħeda li tiftaħ orfanatrofju. Waqt li l-border stelqu kollha u li il-poplu baqa' ġej l-iskola biħġaru. Bdiet tilqa' l-orfni ċkejknin u żommhom b'xejn. L-ewwel 4 orfni kienu Marija Sellari, Teresa Rossi, Luisa Marcelli u Margherita. Marija Sellari sabet f'Teresa t-tieni jom u l-qoddim uriet ix-xewqa li tidħol reliġjuża. Libset reliġjuża fl-ewwel ta' Jannar 1838. Sur Serafina Frattali li għexet magħha għal 3 snin sħaħ tgħid li kienet reliġjuża eżemplari u li żammet l-innoċenza tal-mamudija sal-punt tal-mewt. Teresa Rossi daħlet fl-orfanatrofju ta' 7 snin sakemm kibret u żżewġet. Luisa Marcelli wkoll ridet tidħol reliġjuża, imma billi mardet ikkuntentawha u libsuha l-abitu reliġjuż fuq is-sodda tal-mewt. Ir-raba' waħda, Margherita, kienet qisha anġlu żgħir, kibret u wkoll ħasset is-sejħa reliġjuża. Infatti, libset mas-seba' l-oħra u mal-fundatriċi iktar il-qudiem. 6 snin wara għamlet il-professjoni u kienet waħda l-istinkat biex mexxiet il-kongregazzjoni l-qudiem. Kienet tieħu ħsieb il-borders, imbagħad formatriċi tan-novizzi. Meta nfetħet id-dar fi Gwarċino laħqet l-ewwel superjura tad-dar u wara
ġiet magħżula vigarja ġenerali. Dan kien il-frott tal-ewwel orfanatrofju. L-appostolat tal-orfni għadu ħidma għażiża għall-uliet Marija Teresa Spinelli. Fejn nistgħu iva inżommu l-orfni dan ix-xogħol għadu sejjer, din il-kura u l-imħabba għall-orfni u għat-tfal neqsin minn kull affett kienet minn dejjem ħidma speċjali fl-istorja tal-kongregazzjoni tagħna s-Sorjiet Agostinjani. Darba fost l-oħrajn fis-sena 1875 meta l-Papa ħadulu l-istati tiegħu u Ruma saret il-kapitali tal-Italja, l-awtorità ċivili konfiskat kull proprjetà tal-Knisja fosthom knejjes u monasteri. Fost dawn il-monasteri kien hemm ukoll dak tas-Sorjiet Agostinjani u li Teresa Spinelli, saħansitra l-inqas siġġu ħaduhulhom. Is-Sorjiet b'fema waħda żammew l-orfni magħhom xorta waħda minkejja dan kollu li kien sagrifiċċju kbir għalihom, imma baqgħu jedukawhom u jożżuhom għax din kienet dejjem ix-xewqa tal-madre fundatriċi. L-orfni għalija kienu il-mimmi ta' għajnejha. Kapitlu 20. Aktar bsaten fir-roti. Qegħdin fis-sajf tas-sena 1824. Sena qabel kien laħaq Papa Ljun 12. Sewa sew fl-ewwel enċiklika li kiteb tkellem dwar il-pjaga tal-indifferenza reliġjuża. Dan il-Papa baqa' msemmi għax reġa' qajjem l-imħabba għall-istudju u ta' sem kbir biex tikber l-edukazzjoni. Saħaq ħafna biex jinfetħu għall-inqas skejjel primarji biex ikunu mezz ta' edukazzjoni morali, ċivili u reliġjuża. Rigward Frosinone, din ix-xewqa tal-Papa kienet ġa qiegħda twettaqa' Marija Teresa. Flaqa fi Frosinone l-isfqiet iddiskutew il-problema tal-edukazzjoni. Wara li semmew l-edukazzjoni tas-subien, bdew jitħattu dwar it-tagħlim lill-bniet. Qalu dawn il-kelmiet: l-allima ta' hawn li huma magħrufin bħala majjestre pije, ippruvajnihom fil-provinċja u sibnihom ta' fejda kbira, dan qed jgħidu hawnhekk għal Teresa u l-allima sħaba. Kull ma jeħtieġu huwa lokal ftit akbar u fl-istess ħin sezzjoni apparti għall-allima. Waħda miż-żjajjar li jagħmel l-isqu fl-iskola ta' Marija Teresa wara li qaddes għamel il-griżma lit-tfal u kellem lil dawk in-nisa twajba waħda waħda. Kienu għadhom kif għaddew minn burraxka, għalhekk l-isqu fħeġġiġhom biex jissuktaw fit-triq li qabdu u jipperseveraw sal-aħħar. Għallhom
din il-ħidma qed toġob bl-Alla hija wisq taħtieġa għall-Knisja l-edukazzjoni u se tiswa ħafna fis-soċjetà. Issa fil-qalba ta' Frosinone kien hemm kunvent tal-Agostinjani rġiel li wara l-ħakma ta' Napoleon waqaf idejn il-Knisja għax il-patrijiet ma reġgħux lura fih. Għall-ewwel il-Papa riedu jkun skola għas-subien, allura talbu lil patrijiet dottrinari minn Ruma biex jieħdu dan il-proġett f'idejhom. Imma dawn, meta raw ħżdingatu mitluq għall-aħħar, qataw qalbhom u rrifjutaw l-offerta. Il-Kunsill Lokali fl-istess ħin kien qed jara li l-iskola ta' Teresa Spinelli kienet qed tikber ġmiela u l-post fejn tawa kien żgħir wisq. Flimkien mal-kunvent kien hemm il-Knisja li kienu qed jużaw il-patrijiet tad-dem prezzjuż. Dawn bdew jippuntaw biex jiksbu wkoll il-kunvent. Hemm dokumentat li l-kappillani u l-awtorità tal-pajjiż kollha kellhom stima kemm ta' dawn il-patrijiet kif ukoll tal-allima tal-iskola ta' Teresa Spinelli. Imma wieħed mill-patrijiet li kien superjur dik il-ħabta b'xorti ħażina għala ħafna xnijat fuq Teresa u l-allima biex ixejjen l-idea li l-kunvent jagħtuh lilha. Fost l-akkużi folos insibu li qalu li Teresa qiegħda min ikeċċija u jisħeta għax ma kienx tħallihom jagħmlu funzjonijiet sagri fil-Knisja tal-kunvent tagħha. Ma nsibu mkien li Teresa u sħaba għalaw xi polemika dwar din is-sitwazzjoni kien kollu gideb dan. Teresa kienet tħalli ir-rida talla tmexxija kontinwament. ċertu mons kerubini delikat apostoliku mar l-iskola għandaw il-maestre Pije kif kienu jsejħulhom biex jivverifika l-kliem li kien qed jingħad fuqhom. Ra bajnejh il-verità li kienet għal kollox kontra l-kalunji li kienu qed jivvintaw. Sor Serafina Frattali ta' fil-biografa ta' Teresa Spinelli tajt li l-eċċellenza tiegħu Mons Cherubini kien iżur lill-allima u jieħu tarif u direttament fuq il-komunità u bekk ara fil-falsità tal-akkużi. Fl-istess ħin faħħar immens il-ġid li kienet qed twettaq Teresa bris it-tfal u ħeġġiġa biex tissokta din l-opra tal-ħniena. Bil-mod il-kunvent għaddew lil Teresa u sħaba u xkuraċċ u xfidi kella din il-mara bil-mart kollu li kella u bl-inkwiet li kienet iġġarra pirnexxiela bil-għajnuna ta' Alla tirrestawra l-kunvent u setaw jagħmlu fih. U di maġir ta' din ix-xorta Teresa ma toħroġ kelma tal-ment. Din kienet prova oħra biex titħarreġ fil-virtù tal-umiltà u l-imħabba. Fil-Vanġelu nsibu. Ħobbu lill-ledewwa tagħkom, itolbu għal dak li jaħrukom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smewwiet. Hekk għamlet Teresa. Anki Ġesu kellu l-edewwa tiegħu u l-kbar edewwa kienu l-qassessin il-kbar u Ġuda, wieħed mill-aktar ħbieb intimi tiegħu. Minħabba dawn il-patrijiet, wieħed ieħor fixkel it-twaqqif tal-kongregazzjoni kien dun Angelo Sellari kappellan. Meta Teresa rnexxilha tikseb il-kunvent ta' Sant'Ugustin, huwa kiteb lill-Papa li dawn l-allima ma ridux li hu jkollu il-jed fuqhom bħala kappellan. Fil-fatt dan ried li jkunu jiddependu direttament minnu u mhux mill-Papa. Teresa Spinelli ma riditx tintrabat ma' parroċċa waħda, iżda riedet li tevvanġelizza kull fejn kien sa jkun hemm ħtieġa. Kieku bażammit ċibes, kieku l-kongregazzjoni tagħna llum ma nfirxitx barra minn Frosinone. Imma aktar ma kien ikollha taħbit Marell, aktar kien joħroġ għad-dawl il-karattru tagħha. F'dan it-tfixkil nammiraw il-paċenzja kbira li kienet turi, il-fiduċja kbira li kellha f'Alla u l-maħfra nisranija. Dawn il-waqtiet narawha dejjem bħala mara ta' karattru, imżejjen bi spiritu li żjed qawwi.
imma l-kliem tal-Isqof Ċiprijani jisbuq kull tifħir. Hekk jikteb lill-Kardinar prefett tal-kongregazzjoni wara li waqfet il-kongregazzjoni qal is-Superjura Teresa ta' dan il-monasteru imara Rimana. Għal żmien twil kienet immexxija mill-Ġiżwita magħruf Patre Cappellone li kien jemmen li kellha l-ħila tmexxi il-komunità reliġjuża u l-esperjenza urietna li ma marx imqarraq. Mara Qaddisa Teresa mara mimlija dawl biex tmexxi fil-perfezzjoni nisranija, mara li sa mill-ewwel jum li daħlet f'din id-dar qaddisa ridet ħajja fejn jaqsmu kollox flimkien u baqgħet iżomma sal-lum. Mara taħila kemm biex tagħti it-talim nisrani kif ukoll fix-xogħlijiet femminili u fl-iżjed xogħol mirqum. Niqfuwaw illum Mrs. Semmija jien nixtieq insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.